Lodwa tajba, illum il-ħamis 2 ta' April nilqakom f'xandira diretta għaċ-ċelebrazzjoni tal-Quddisa li ser titmexxa mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Nitolbu llum għal dawk kollha milquta mill-virus COVID-19 biex il-mulej permezz tal-Ispirtu Qaddis tiegħu ikun tassew il-fejqan tagħhom fir-ruħ u fil-ġisem. Nitolbu llum bl-interċessjoni ta' San Giovanni Paolo II fil-15 l-anniversarju mill-mewt tiegħu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Lum fil-15 anniversarju tal-mewt ta' San Giovanni Paolo II nitolbu ħafna l-interċessjoni tiegħu fil-waqt li nirringrazzjaw il-mulej ta' dan ir-rigal sabiħ li tagħna għall-Papa fi żminijietna. Nitolbu l-mulej il-grazzja li aħna nissaħħu fil-fidi tagħna nemmnu tassew fih li jagħtina l-ħajja ta' dejjem. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-Qudiesa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħnejna. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħnejna. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħnejna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Iqaf magħna mulej fit-talb li tagħna u żomminna sħiħa t-tama li aħna nqedu fi ħnina tiegħek. Naddafna mid-dbajja ta' dnubietna biex sal-aħħar nibqgħu ngħixu ħajja qaddisa u nkunu werrieta tal-wedijiet tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sida li hu Alla miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien Abram inxteħed wiċċu fl-art u Alla kellmu u qallu: Hawn jien, ara l-patt tiegħi miegħek. Int tkun missier ta' ħafna ġnus u ma tissejjaħx aktar Abram, imma Abraham ikun ismek, għax missier ħafna ġnus nagħmel minnek. U jien inkatrek fuq l-inkatrek u nagħmel minnek ġnus sħaħ u slatin joħorġu minnek. U jien nagħmel il-patt tiegħi bejni u bejnek, bejni u bejn nislek warajk skont il-ġenerazzjonijiet tagħhom patt tal-dejjem li nkun Alla tiegħek u ta' nislek għal dejjem warajk. U jien nagħti lilek u lil nislek l-art fejn int frustier, l-art kollha ta' Kanan biex tkun tiegħek għal dejjem. U jien nkun Alla tagħhom. U Alla żied jgħid lil Abram: U int iżżomm il-patt tiegħi, inti u nislek warajk, skont il-ġenerazzjonijiet tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Għal Salm 104 nwieġbu: il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Ħabirku biex tarfu l-mulej u l-qawwa tiegħu, fittxu l-wiċċu l-ħin kollu. Ftakru fil-ħwejjeġ kbar li jagħmel, fl-ġubijiet u l-ġudizzju tiegħu. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Nisal Abraham il-qaddej tiegħu u lil Ġakob il-maħtur tiegħu, Jaħwe u Alla tagħna mal-art kollha l-ġudizzji tiegħu. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu, fil-kelma li ta' għal 1000 nisel, fil-patt li għamel ma' Abraham, fil-weda li ħalef lil Iżak. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Glorja u tifħir lilek Kristu. Illum
la twebsux qalbkom, iżda jsimgħu leħen il-mulej. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil-Lut: tassew ngħidilkom li min iħares il-kelma tiegħi ma jara qatt il-mewt. Qalulu l-Lut: issa tassew nafu li għandek xitan fik. Abraham miet u l-profeti wkoll, u inti tgħid jekk xi ħadd iħares kelmti ma jduq qatt il-mewt. Jaqgħu int akbar minn missierna Abraham li miet? U l-profeti wkoll mietu, int x'taħseb li int? Wieġeb Ġesu: li kieku kelli nagħti glorja lili nnifsi, il-glorja tiegħi ma kienet tkun tiswa xejn. Imma dak li lili qiegħed jagħtini l-glorja huwa l-Missier. Dak li intom tgħidu li huwa Alla tagħkom u madankollu ma raftuhx. Imma jiena nafu, u kieku kelli ngħid li ma nafux kont inkun giddieb bħalkom. U mhux biss nafu, imma wkoll inħares il-kelma tiegħu. Missierkom Abraham qabeż bil-ferħ għal ħsieb li kien se jara l-jum tiegħi u raħ u feraħ. Qalulu l-Lut: għadek anqas laqt il-50 u rajt il-Abraham? Qalilhom Ġesu: tassew ngħidilkom qabel ma kien Abraham jiena hu. Għalhekk il-Lut qabdu l-ġebel biex iwadbulu, imma Ġesu inħebielhom u ħareġ mit-tempju. Il-kelma tal-mulej. Naqraw fl-Evanġelju ta' San Ġwan li darba minnhom Ġesu wara li kien tkellem u li wassal il-kelma ta' Alla, kien hemm xi ħud min-nies hemmhekk, anzi numru sew min-nies li qalu jibes dan il-kliem. U wara li kompla Ġesu jispjega, l-Evanġelju jgħid minn dakinhar ħafna min-nies telquh u ma baqgħux jimxu warajh. Fis-silta li smajna llum, dawn in-nies li qegħdin f'polemika ma' Ġesu u għal kull waħda li jgħidulu waħda oħra, ma jitilqux. Imma fl-aħħar tas-silta jgħid illi qabdu l-ġebel biex iwadbulu. Riduh lilu iwarrab, ridu iwarbu lilu, mhux jitilqu huma. Illa li hawnhekk Ġesu jispjega mod ċar ħafna li hu Alla. U jgħid dik is-sentenza fil-bidu: min iħares kelmti ma jara qatt il-mewt. U niftakru li meta n-nies kienu telquh u kien staqsa lid-dixxipli, Pietru kien qallu: mulej, ant min immorru, int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Araw jekk hix l-istess ħaġa li tgħid Ġesu hawn. Il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. U hawn Ġesu jgħid: min iħares il-kelma tiegħi ma jara qatt il-mewt. X'jurina għall-ħajja tagħna hawnhekk Ġesu? Ħansemmi żewġ affarijiet importanti li jagħtuna dawl għall-ħajja tagħna. L-ewwel nett hawnhekk huwa kliem ta' Ġesu li juri li huwa tassew Alla. Fil-fatt il-profeti kollha ta' qabel kienu jgħidu meta jwasslu l-messaġġ ta' Alla, dan jgħid il-mulej. U Ġesu però jgħid: tassew ngħidilkom.
U hawnhekk fl-aħħar jagħmel dik l-istqarrija tas-sew ngħidilkom qabel ma kien Abraham jiena hu. Jiena hu fehmu tajjeb in-nies li kienu qed jisimgħuh li qed jgħid l-istess kliem li huma kienu jafu ħafna fit-Testament il-Qadiem meta Alla jfisser min hu jgħid jiena hu. Ġesu qed jgħid hawnhekk jiena Alla. U għalhekk dan huwa messaġġ tajjeb għalina aħna mixjin wara Ġesu li hu Alla. Alla li sar bniedem, imma li hu Alla mhuwiex sempliċement bniedem kbir, bniedem speċjali, bniedem li għamel ħafna ġid, li għallem ħafna, bniedem li ħalla impatt fuq l-istorja, imma li huwa Alla. U għalhekk mixjin wara min jista' tassew jagħtina l-aqwa f'ħajjitna xi huwa Alla. Imbagħad li jsemmi Ġesu hija importanti ħafna meta jgħid min ħares il-kelma tiegħi ma jara qatt il-mewt. U l-istess li qal lil Marta pereżempju meta qalilha jien nlqgħu minhu l-ħajja. Kull min jemmen fija ukoll jekk imut ikollu l-ħajja, kull min jgħix u jemmen fija ma jmut qatt. Aw mhux qed jgħid Ġesu li ma tasalx il-ġurnata meta aħna nispiċċaw ħajjitna fuq din l-art. Imma jgħid li l-mewt hawnhekk mhijiex il-qerda totali tagħna. Imma aħna għandna din is-sejħa u din il-grazzja mingħand Alla li l-ħajja tagħna ma tispiċċax hawn. U għalhekk ma jara qatt il-mewt. Jiġifieri li aħna nkomplu ngħixu għall-ħajja ta' dejjem. Alla jagħtina l-grazzja biex ngħixu l-ħajja tagħna hawnhekk bl-aħjar mod, imma wkoll meta aħna nemmnu fih u jagħtina l-ħajja li tkompli, il-ħajja ta' dejjem. Din hija t-talba li nistedinkom biex nagħmlu llum fil-quddiesa, nitolbu l-Mulej biex isaħħaħ fina l-fidi. Il-fidi fih li huwa Alla u l-fidi f'dak li wedna hu li jagħtina l-ħajja issa, imma ħajja li ma tispiċċax bil-mewt, imma li tkompli għall-ħajja ta' dejjem. Ejju issa nresqu t-talbit tagħna lil Alla li dejjem jagħtina dak li huwa ta' ġid għalina. Kun Mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli xandar l-aħbar it-tajba lill-bnedmin kollha nitolbu. Nitolbuk illum bl-interċessjoni ta' San Giovanni Paolo II għal Papa Franċisku u għal mexxija kollha tal-Knisja biex ikollhom dan l-istess spiritu li kellu San Giovanni Paolo II ta' mħabba kbira lejk u lejn il-bnedmin kollha nitolbu. Nitolbuk għal dawk kollha li huma morda, għall familji tagħhom, għal dawk li jeduru bihom b'servizz kbir u ġeneruż. Nitolbu biex il-Mulej jagħti l-għajnuna u s-saħħa fir-ruħ u l-ġisem. Nitolbu.
Għallimna mulej nozzu l-ħajja mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Nitolbuk mulej għal daw kollha li huma waħedhom li ħossuhom abbandonati u iżolati biex isibu l-għajnuna u l-appoġġ li jeħtieġu. Nitolbu. Nitolbu għal daw kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem f'dawn il-ġranet biex inti tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem u l-faraġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Mulej Alla tagħna il-qattal li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-għattu xogħol il-bniedem li minnu isina lina l-ħobs tal-ħajja. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li qegħdin nofrulek frott tad-dili għaw xogħol il-bniedem li minnu isir għalina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Ħares bis-slim mulej lejn is-sagrifiċċju li nofrulek u għammel li jkun jiswa lina biex induru lejk u għad-dinja kollha biex taqla s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Għax bil-passjoni ta' ibnek li salvatna l-bnedmin kollha għarfu jħossu li għandhom jistqarru l-kobor tiegħek. Meta bil-qawwa tal-aġeb tas-salib sarħaq mid-dinja u feġġet is-seta ta' Kristu imsallab. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġel qaddisin kollha tiegħek infaħruk u f'ferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ogħla tas-smawiet. Imbirek min ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ogħla tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' li d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kullu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' li d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Danu il-misteru tal-fidi, salvana int o salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċekun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Mario miegħi għaddejt tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirid tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, ma' l-Apostlu l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Iw nitolbu kif għallimna u kif ridna nitolbu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrinna dubietna bħalma naħfru minn ħati għalina u la daħħannix fi tiġrib, iżda ħlissna mid-deni. Eħlissna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiebor ħlina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muli Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-sliem u l-għaqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu il-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Muni Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewtija kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispirtu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni miħtiti kollha minn kull ħażen. Żommni dejjem fidili l-ikmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf.
Ngħidu flimkien it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Tmajtna mulej bid-don tiegħek li bih tatina s-salvazzjoni, bis-saħħa ta' dan is-sagrament li bih tajjixna fuq dil-art, fi ħnina tiegħek tatina wkoll il-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Insellmu issa lill-Madonna bit-talba Salve Regina, nitolbuha lill-Marija biex tħarisna fil-ħajja tagħna, tgħinna fil-mixja ta' ħajjitna, tkun dejjem magħna u speċjalment tgħinna biex nożżu dejjem il-ħajja bl-imħabba. Silim għalik, Sultana, ta' ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana, slim għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna u t-tirufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wied ta' dmuħ. Ejja mela, Avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan t-tirufnament lil Ġesu frott imbierek ta' ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. B'hekk naslu fit-tmiem din il-quddisa, nixtieq ninfurmakom li ġie ppubblikat programm speċjali tal-funzjonijiet reliġjużi għal ġimgħa mqazza li se jiġu mxandra hawnhekk biex ilkoll flimkien mid-djar tagħna ninaqdu fit-talb f'din il-ġimgħa importanti fil-ħajja tal-Knisja. Dan il-programm issibuh fuq il-website tal-Arċidjoċeżi ta' Malta www.knisja.mt. Nistedinkom tkunu magħna mill-ġdid il-lejla fil-5:30 għaċ-ċelebrazzjoni tal-Quddisa u t-talba tar-Rużarju. Insellmilkom.